Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu Tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Tarfuha din, din id-dinja, il-pjaneta tagħna. Aħna l-bnedmin ngħixu fuq l-art, imma aktar minn nofs id-dinja, propju 70% tagħha huwa ilma. L-oċeani u l-ibħra huma d-dar ta' ħafna u ħafna kreaturi. Araw, tridux nilabu logħba. Liema minn dawn il-5 kreaturi jgħixu fil-baħar? Ekku! Il-balena u l-kelb il-baħar, it-tnejn jgħixu fil-baħar. U kontu tafu li l-balena hija l-akbar annimal li jeżisti fid-dinja. Araw kemmi kbira. Il-kelb il-baħar huwa meqjus bħala wieħed mill-aktar kreaturi perikolużi fil-baħar. Il-kelb il-baħar infatti għandu 7 sensi. 2 aktar milli għandna aħna l-bnedmin. U kontu tafu li s-sens tax-xam tal-kelb il-baħar huwa 10,000 aħjar minn dak tal-bniedem. Il-laħwa! Illum donnu nżilna taħt wiċċ l-ilma. Kemm hawn font, intom tafu fejn qegħdin tfal. Ara, qed tarfuh dan. Tafu x'ngħidulu? Dan ngħidulu sottomarin. U dan is-sottomarin għandu kulur aħmar. Ara minn hemm fih, kif inti Kika? Kika illum niżlet tagħmel espedizzjoni fil-qiegħ tal-oċean. Mela tlaqna, ħanaraw ma x'isse niltaqgħu. Donnom li bdew jitfaċċaw xi ħlejjaq tal-baħar hawn. Ara, din qed tarfuha. Ekku, din fekruna tal-baħar. Wara, hawn anke qarnita għaddejja. Użom daqsxejn. Dan għaddej xi vapur jaqgħu. Le, din għaddejja balena kbira. Kemmi kbira hux? Il-laħwa kif ħarab il-ħut? U żgur, ara x'riesaq lejna. Riesaq lejna kelb il-baħar. Bl-Ingliż ngħidulu shark u l-ħut kollu twerwer minnu. Ġieli kontu qed taqsmu bejn Malta u Għawdex fuq il-vapur u nexxielkom tilmħu xi denfil. Xi drabi meta tkun fuq il-vapur hemm mnejn jirnexxielek tilmaħ xi dniefel jaqbżu xi ġmiel. U kontu tafu li d-denfil huwa annimal veru intelligenti. U xi ħaġa tassew interessanti hi li d-denfil jirnexxielu jkun jaf x'hemm madwaru billi jħoss dak li jkun qed jiġri fl-ilma. B'hekk id-denfil ikun jista' jkun jaf jekk hemm xi ħuta fil-viċin mingħajr fil-verità ma jkun qed jara. Interessanti hux? U kontu tafu li d-dniefel jieħdu nifs permezz ta' toqba li għandhom fuq rashom. Emmi, qed tarawha? Anke l-baleni għandhom toqba fuq rashom bħal din. Infatti, id-dniefel u l-baleni ma jistgħux jieħdu nifs taħt l-ilma bħalna. U allura ikollhom jitilgħu fil-wiċċ biex ikunu jistgħu jieħdu nifs permezz ta' din it-toqba li għandhom fuq rashom. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu ċaw.